Inselmilkom. Illum is-Sibt 13 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jirrakkonta l-parabbola tal-Fariżew u l-Pubblikan biex jallimna nkunu umli u sinċiri. Mulej, għallimna nsiru nafuk aħjar sabiex nagħmlu dak li jogħġob lilek. Birek ruħ tiegħi il-mulej la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek u li jaħfer dnubietek kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tagħla l-Missier l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jekk nixtgħu nduru lejn il-mulej u ngħidulu ftakar fina, nafu li nistgħu nduru lejh għaliex mhux biss jisma' t-talba tagħna ma wkoll jimxi magħna anke fit-taqlib li nkunu għaddejjin minnu. Kieku nafdaw kollox f'idejn dan Alla li huwa mħabba. Nitolbuh ukoll biex niċċelebraw tajjeb dan il-mument speċjali ma' Alla, nitolbuh biex jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Stqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billa ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Il-ħarsien tar-randan imqaddes mulej jimla lil ruħna bil-ferħ. Tolbuk biex bis-sem sħiħ tagħna fil-misteru tal-għid nitennew fil-frott kollu tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħosea. Imxi ħanerġu lura ant il-mulej, għax huwa tertaqna imma se jdewwina. Hu sawwat imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja. Imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Narfu l-mulej u nfittxu narfu iżjed. Daqskemm hu żgur is-sebħ hekk il-ħruġ tiegħu. U jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna, bħax-xita imħawla illi ssaqqi l-art. U x'naqbad nagħmel jien bik, Efraim? X'se naqbad nagħmel bik, Ġuda? It-tieba tagħkom qisha isħab tal-għodwa. Tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġartom jien bil-profeti u bi kliem fommi qtilthom. U l-ħaq tiegħi joħroġ isu d-dawl, għaliex jien tieba rrid, mhux sagrifiċċju, li tarfu l-Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, jien tieba rrid mhux sagrifiċċju, jien tieba rrid mhux sagrifiċċju. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti, aħsilni kollni minn ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi, flimkien jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx.
Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix o Alla. Flimkien jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek, erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalemm, imbagħad tilqa' bil-qalb il-vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Flimkien jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Illum la twebsux qalbkom iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ tirġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżik ħajr li m'iniex bħal bqija tal-bnedmin ħalliela inġusti żienja jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema. Ma beda jħabbat fuq sidru jgħid u Alla ħenna għalija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Tagħlim tal-Evanġelju tnatfu minn ħtijietna. Dejjem jolqotni u ġobni jekk l-ilma ġieri, jekk l-ilma dejjem għaddej, l-ilma sabiħ, safi. Jekk għaliex nafu wkoll l-esperjenza tan-nixfa jew tabir imtaqqab kif jgħidu l-profeti hekk għall-poplu li mhux qed jiġġenera hekk hemm il sabiħ hemm il tajjeb. Ma mbagħad hemm esperjenza oħra f'kontrast ma' dan it-tnejn hija dik tal-ilma qiegħed. Jekk l-ilma qiegħed idejqek malli tersaq qrib tiegħu, titbiet minnu, tħoss li ħajamillek il-ħsara flok il-ġid. Dak l-ilma jitlef is-sabiħ tiegħu. Hekk Ġesu jagħti din il-parabola jintroduċina l-Vanġelu b'dan il-mod hekk ħabba dawk in-nies li jafdaw fihom infushom li huma ġusti u jmaqdru lill-oħrajn. Din l-esperjenza ta' l-ilma qiegħed. Hekk mhux għax dawn ma kinux jagħmlu affarijiet li fihom infushom huma tajbin, jitkellem hawnhekk mhux hekk li ma jagħmilx il-ħażin, jgħid isma' jiena mhux bħal l-oħrajn ta' ħalliela inġusti u żienja, u jżomm il-prattiċi tat-talb, tas-sawm, forsi tal-karità wkoll. Imma Alla mhux hemm. Alla mhux hemm. Jiġifieri l-bniedem meta jimtela bih innifsu jitqabbel bħal dawk li flok jibnu fuq is-sod jibnu fuq ir-ramel. Hekk meta l-bniedem hekk jimtela bih innifsu mhux falla, ma jħallix dak l-ilma ġieri għaddej li ġej minn Alla, dak l-ilma jsir ilma qiegħed. Meta jien nimtela bil-gburija, hekk allura mbagħad mhux Alla jkun hemm femili. Mhux anke jekk jisu ċ-ċentru qiegħed in-nies l-oħrajn, imma n-nies l-oħrajn qed nużhom għalija biex nidher jien. Hekk dik tħassar kollox. Dak l-ilma ma jibqax ilma sabiħ, ilma tajjeb li jagħti ħajja lili u ma jagħti ħajja lil ħaddieħor, imma jsir ilma qiegħed. U għalhekk Ġesu jivvinta din l-istorja biex jgħin lil dawk in-nies lili l-ewwel wieħed u x'hekk meta jien inħoss li nimtela bl-ister li nkun qed nisma' madwari
li għax nitkaża bil-żbal ta' dak u tal-ieħor, imbagħad ninqabad li jien aħjar mill-oħrajn u li jien mhux bħal ħadd ieħor jiena dgħajjef u jiena wkoll nonqos u għandi l-limiti tiegħi. Din il-parabola sabiħa ħafna, qasira, imma li tgħinni biex ma nintelix bija nnifsi u li nibqa' miftuħ għal Alla. Għaliex meta inti tħalli daqsxejn il-bib miftuħ, meta inti tħalli dak il-post minn fejn l-ilma ta' Alla jidħol u jġeddet l-ilma tiegħi, imbagħad hemmhekk isiru mirakli kbar. Hekk għandna l-istejjer pereżempju ta' Pietru li għall-bidu isma' jien insalvak mulej, ma tkun qatt li inti tmut. U x'in Ġesu jinżel jaħsillu riġlejh ikun ħajjaqaflu, le ma jkun qatt. Mbagħad jgħidlu isma' jekk tħallini jekk inħobbok, imbagħad tista' timxi. U għax ħalla dak il-bib miftuħ, Pietru, malli mbagħad żbalja ġitu dik il-memorja. Hekk li hemm Alla, l-imħabba tiegħu ma tiġix nieqsa. U hemmhekk sar mexxej mhux li jimponi, mhux li jiddomina, ma wkoll li jkun bniedem li fil-tmexxija tiegħu ikun ta' servizz sabiħ għall-oħrajn. Mhux li jitkaża bid-difetti tan-nies, imma jkun dak li jinfaxxa l-ġrieħi kif jagħmel Alla. Hekk ukoll Nikodemu li rrid ukoll iżomm qisu ċertu pride tiegħu u kien imur għand Ġesu hekk fil-moħbi fil-lejl, imma kellu dik il-bib miftuħ ħalli Ġesu jista' jitkellem miegħu bil-kalma, bil-kwiet, hekk ukoll seta' d-dawl jidħol f'dak id-dlam li kultant jinfluwenzana. Hekk ukoll il-mara Sammaritana li wkoll kienet tfittex ħinijiet biex ma tiltaqax man-nies, imma lix fetħet ftit il-bib għal Ġesu, hekk hemm sabet ilma li jnixxi fiha għal ħajja ta' dejjem u saret barka għal poplu tagħha tas-Samarija. Hekk jew nilqgħu dan il-Vanġelu sabiħ. Hekk mistednin mhux li nkunu mimlijin bina nfusna, jekk għandna xi ilma ta' xi għemil tajjeb, nirringrazzjaw lil Mulej għaliex bis-saħħa tiegħu, imma narfu li aħna lkoll fraġli, ma nitkażawx bl-oħrajn. Ekku kif tgħid waħda mill-ommijiet tal-Knisja ma' sinkletika li kienet tgħid imita lill-pubblikan mhux lill-Fariżew biex ma tmurx lura ikkundannat. Kun bħal Mosè bil-qalb ħelwa tiegħu, mbagħad tiskopri li qalbek li hija blata tinbidel fajn ta' ilma ħaj. Kemm sabiħa din li jekk il-qalb tagħna kapaċi tibbiss meta jimmur quddiem Alla b'dik it-talba tiegħu u Alla ħenna għalija għax midneb, il-qalb tiegħi tinbidel fajn ta' ilma u tagħti kuraġġ lil ħadd ieħor. Tolbu l-Mulej jagħtina din l-umiltà, jeħlisna mis-supervja, jagħtina qalb li kapaċi tħobb. Mulej jagħmel li qalbi ma tkunx ilma qiegħed, ma tkun dejjem miftuħa lill-ilma ġieri li ġej minnek. Jom li nakuraċ il-Mulej bil-ħniena tiegħu, bil-modrija tiegħu quddiem il-fraġilità tagħna, hekk għalhekk nistgħu mmorru qudiemu b'ħafna fiduċja u nresqulu talbiet oħrajn li aħna għandna. Nixtieq nitlob għal dawk kollha li qed isofru minħabba l-inċertezza, minħabba dak kollu li nkunu qegħdin nħabbtu wiċċna miegħu mal-ħajja. Nixtieq nitlob b'mod speċjali hekk għall-istudenti l-iktar dawk li kienu għaddejjin bl-eżamijiet jew għaddejjin bl-eżamijiet f'dan iż-żmien, biex il-Mulej jgħinhom f'dan il-fażi li qegħdin fih u jgħinhom ukoll għall-futur ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitlob ukoll il-Mulej jinfaxxa l-ġrieħi tar-relazzjonijiet tagħna. Kultant il-pressjoni, it-tensjoni li nkunu għaddejjin minnha, hekk twassalna biex inkissru r-relazzjonijiet, kultant b'kelma żejda, tolbu l-Mulej fejjaqna jagħtina wkoll il-mezzi biex inkomplu nibnu pontijiet bejnietna ħalli nibnu lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sir Qaddis inkomplu nresqulek is-sitwazzjoni tagħna l-bnedmin, speċjalment quddiem it-theddida tal-mart u tal-mewt.
nitolbuk tatina klajnuna fid-dibatija, għati wkoll is-sosten lil min qiegħed jagħti servizz hekk tant dedikat għal min qiegħed iservi hekk f'diversi postijiet, għal dawk li jridu jieħdu deċiżjonijiet qiebsa fil-ħajja, hekk mulej jagħtina l-konsolazzjoni, l-erf u l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal min qiegħed waħdu fil-ħajja, min jissielet hekk fis-solitudni, kompli bnina bħala komunità li nkunu solidari ma' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa Missier Qaddis dawn it-talbiet tagħna inti tisma' dak li hemm f'qalbna, għatina l-ispirtu tal-qdusija inti li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek int mulejja tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek int mulejja tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Intu Alla bil-grazzja tiegħek issaffi r-ruħ u l-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq għall-mister qaddisa tiegħek. Għamel li nitolbuk li aħna li nirċevuhom minn għandek bis-solennità kollha inroddulek il-qima tagħna fis-sewwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof ġew li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenn għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusep, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu u li ssaħħaħna f'din l-għażla li ngħixu minn Alla u ngħixu għal Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem mid-dnub, mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja ħen dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Isem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Isem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Publikan wieqaf fil-bod beda jħabbat fuq sidru jgħid u Alla ħenna għalija il-midneb. Nitolbu u Alla ħanin inti qatt ma tieqaf tagħtina l-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna għal perfezzjoni. Għamel aħna niċċelebrawhom bil-qawwa kollha ta' qalbna u tagħtina fidi sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlessenna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u inti jomna dik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuħ fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve slima lik Sultana tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Kont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemek kan fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Tanija tal-Madonna mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Issir eterna Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha.
Alla, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina. Lopalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikiel Arkanġlu, San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfaf bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġosep, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Malla Marija Santissima, birka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, birek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9:30 ta' filgħodu ir-rabaħat tar-Randan l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella taċ-Ċentru Terapeutiku ta' San Blas kontra l-abbuż tad-droga immexxi minn Caritas Malta. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Infakkarkom ukoll li matul ir-Randan il-Knisja nediet il-kampanja Itmaw Libbes biex tgħin lil dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tgħin lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel binin jew ħwejjeġ jilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Infakrukom ukoll li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.